Il-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli qalet li l-qtuħ fil-provvista tal-elettriku hija inaċċettabbli u talbet l-Enemalta tagħmel pjan biex is-sitwazzjoni tissolva mill-aktar fis. Is-sitwazzjoni ta' qtuħ fil-provvista ovvjament mhijiex aċċettabbli u nifhem il-frustrazzjoni tan-nies għalhekk li tlabt anki lill-Enemalta biex ikun hemm pjan ħalli l-issues jiġu identifikati u nibdew naħdmu għal soluzzjonijiet għal dawk l-issues. Il-Ministru Dalli ċċarat li l-qtuħ fil-provvista tal-elettriku ġejja minn problema fid-distribuzzjoni li qed isir ħidma dwarha. Fil-waqt li ringrazzjat il-ħaddiema tal-Enemalta li anke bħalissa għaddejjin b'ħidma bla waqfien biex titranġa s-sitwazzjoni, ma One News fakret illi anke fid-dawl ta' investimenti li saru fid-distribuzzjoni minn dan il-gvern għandna anqas sitwazzjonijiet ta' qtuħ fid-dawl milli kellna lejn l-aħħar ta' Gvern Nazzjonalista. Fil-fatt fuq medda ta' 18-il xahar lejn l-aħħar ta' Amministrazzjoni Nazzjonalista kien hawn mal-1100 qtuħ tad-dawl, kif kien ikkonferma dak iż-żmien stess il-Ministru Tonio Fenek. Fl-aħħar 7 snin dan il-Gvern investa 130 miljun euro fejn tidħol id-distribuzzjoni tad-dawl, però ovvjament huwa evidenti li rridu nagħmlu ħafna u ħafna aktar. Illum il-ġurnata meta kkumparat mas-sena 2012 għandna nofs l-instances ta' qtuħ ta' dawl li kellna fi żmien Gvern Nazzjonalista. Però din għalija mhijiex biżżejjed għaliex irid naċċerta ruħi li kwalunkwe klient ikollu l-aħjar servizz possibbli. Intant waqt li l-Ministru Mirjam Dalli ppreżentat is-soluzzjonijiet dawk imsejħa bħala l-esperti tal-blackouts organizzaw konferenza tal-aħbarijiet mimlija attakki. Fil-konferenza tal-Partit Nazzjonalista l-kelliem tal-Oppożizzjoni għall-Enerġija Ryan Kallus spiċċa jattakka l-power station li taħdem bil-gass u għadda messaġġ distruttiv mingħajr ma ta' soluzzjoni waħda biex il-familji li spiċċaw bla dawl ikollhom id-dawl fid-djarhom. Meta mbagħad One News staqsa dwar kemm kieku l-Partit Nazzjonalista jinvesti biex itejjeb l-infrastruttura tad-distribuzzjoni li tħallit lura fi żmien Gvern Nazzjonalista, waħda mill-kelliema tal-konferenza tal-aħbarijiet ma kellha l-ebda ħiel u ma tat l-ebda ċifra ta' kemm il-Partit Nazzjonalista jinvesti fid-distribuzzjoni tad-dawl. U għandi domanda jekk jogħġbok għal Rebecca Cilja bħala kandidata ġdida. Kemm hemm bżonn investiment fil-pjan li qed issemmu għad-distribuzzjoni għaliex tissemma fil-dokument però ċifra ma nistax insiba. Grazzi. Nassigurak li l-pjanijiet tagħna kollha ġew diskussi u pjanati mal-esperti. Aħna l-investimenti qed nippjanaw aħna mhux ħajmorru għal ftit bħal ma taf li ġara, iżda ħajmorru biex igawdi kulħadd minnhom. Fosthom li nġibu l-irħas sors u għalhekk igawdi kulħadd bil-investimenti tagħna.